Dan huwa t-tielet sajf li permezz ta' ftehim il-membri tal-Federazzjoni Maltija għall-Produtturi tal-Akwakultura jieħdu ħsieb li l-Baħar Malti ma jkunx imniġġes kawża tal-operat tal-akwakultura. Illi dak illi kommettew ruhom illi jagħmlu taħt l-awspiċi ta' din il-Federazzjoni huwa li lin u oltre minn dak li jitolbuhom kwalunkwe permess ambjentali ieħor. Il-kap eżekuttiv tal-Federazzjoni CHARLON GOUDER qal li trid tkun l-industrija stess li tiddependi mill-baħar li jdawwar il-gżejjer Maltin li tieħu ħsieb l-ambjent li minnu jaqilgħu lejxin. U għażiet li l-aħħar 3 snin kienu snin li fihom il-Federazzjoni talmet sabiex iżżomm l-ambjent tal-baħar nadif. Apparti li l-gadgets ittieħdu aktar il-bogħod mill-kosta Maltija fil-waqt li ġie installat il-qoħ madwarhom li jiflaħ l-elementi kifra tal-baħar isir monitoraġġ ieħor. Għandek patrols ta' dajjes li għaddejjin kemm madwar l-istess żoni tal-akwakultura, imma wkoll tilgħin u niżlin ma' xtajta tagħna ħalli kwalunkwe tip ta' inkonvenjent li nsibu fil-baħar, plastik u affarijiet oħrajn inkunu nistgħu wkoll nagħmlu l-parti tagħna u niġbruhom flimkien ma' monitoraġġ kontinwu tramite persuni li huma indipendenti li jkunu jistgħu jirrapportaw lura lil din il-Federazzjoni dak li jkun għaddej. Il-kap eżekuttiv qal li minkejja li l-istaġun tat-ton bedaw jinsab fl-aqwa tiegħu l-isforzi li qed isiru għal ħarsien tal-ambjent huma bla preċedent. Nieħu pjaċir ninnota li dawn l-isforzi kollha li qegħdin nagħmlu qegħdin jirriżultaw pożittiv għaliex anke l-ilmenti tan-nies naqsu drastikament għaliex irnexxielna flimkien jew inkella qegħdin nippruvaw nindirizzaw din l-isfida ambjentali.